Xhur fil-qalba tal-gwerra li ġabet splużjoni fil-prezzijiet taż-żejt l-Istrett ta' Hormuz dalgħodu sebaħ kalm u l-aħbar li ġriet b'ħeffa kbira mad-dinja. Hello, welcome to ABC News. I'm Lorna Dunkley. Iran and the United States have reached an agreement to end nearly 4 months of war. Donald Trump received a special birthday present announcing that a peace deal has been reached with Iran. L-Istrett ta' Hormuz jerġa' jiftaħ baħir il-ġimgħa wara qbil bejn l-Istati Uniti u l-Iran għat-tmiem tal-gwerra bejniethom. Medjatur fin-negozjati il-Pakistan fuq quddiem il-Prim Ministru Pakistani Shehbaz Sharif li ħabbar il-ftehim għal waqfien immedjat u tmiem il-gwerra. Il-President Amerikan Donald Trump b'kumment fuq il-pjattaforma Truth Social ħallu ż-żejt jerġa' jgħaddi. Ilu magħluq minn 8 frar, eluf ta' baħħara baqgħu maqbuda fih. Il-prezzijiet ta' din il-materja prima importanti kienu splodew. Issa tfeċċi tama li jerġgħu jibdew jinżlu. آمریکا وادار به امضای تفاهم پایان جنگ با جمهوری اسلامی ایران و جبهه L-Iran ħabbar il-ftehim fuq il-mezzi tal-istat. L-Amerika qalu kellha ċedi u ġiet sfurzata tiffirma ftehim mat-tmiem tal-gwerra. Fit-triq il-poplu Iranjan ħares il-qudiem biex jara li dan il-ftehim iżomm. Żmien il-gwerra ma jridu ħadd. Reazzjonijiet minn kull parti tad-dinja. I want first to welcome the breakthrough reached last night between the US and Iran. And I congratulate President Trump, the mediators from Pakistan and Qatar, and all those involved. This is a hugely significant moment. Riski u mistoqsijiet jibqgħu. In-nies fit-toroq tal-Libanu bir-raġun jifirħu bl-aħbar tal-ftehim li skontu l-ġlied u l-attakki Iżraeljani fuq qadiet tal-Hezbollah iridu jieqfu. Iżrael iżda permezz tal-konferma tal-Ministru għad-Difiża Israel Katz qal li ż-żoni mirbuħa minn Iżrael fil-Libanu mhux se jċedihom. L-ewwel kummenti tal-Viċi President Amerikan J.D. Vance f'intervista ma' Fox News qal li l-ftehim huwa pass il quddiem għal Lvant Nofsani biktar prosperità. It is going to fundamentally transform the Middle East for the next 50 years. It's going to end the war. It's going to make the Middle East more investable. L-firmar uffiċjali tal-ftehim ta' paċi se jsir f'Ġinevra l-Iżvizzera nhar il-ġimgħa.